Illum rebħet Malta flimkien. Dawn kienu l-ewwel kelmiet li ħarġu minn fomm il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela quddiem Baħar Aħmar quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista wara li tħabbret ir-rebħa storika. Il-poplu wera bis-saħħa li għandu fiduċja f'pajjiżna u li jrid jibqa' miex il-qudiem. Dil-fiduċja b'saħħitha irridu nrodduha lura f'ħafna umiltà u f'ħafna iktar ħidma. Inwedkom ħafna iktar ħidma minn qalbi. Fil-fatt hawnhekk Dr. Abela saħaq li l-fiduċja kbira li tal-poplu lil dan il-partit ser tiġi riflessa f'umiltà li se tkun qed tikkaratterizza tmexxija ta' dan il-pajjiż fis-snin li ġejjin. Se ninsisti fuqha din l-umiltà u se nkun jien li mmexxi bl-eżempju. Se ninsisti fuqha wkoll ma' kull min se jkun qiegħed jifforma parti minn din it-tmexxija. Aħna qegħdin hemmhekk għalikom u mhux intom għalina. Il-Prim Ministru spjega kif se jkun qed jistħarreġ il-punti saljenti ta' din l-elezzjoni u anke n-numru ta' persuni li għażlu ma jivvotawx u għażel ukoll li jisħaq fuq messaġġ ta' għaqda nazzjonali. Spjega kif bl-ewwel mandat tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela tenna li jrid jieħu l-pajjiż fil-livelli jmiss fejn jiġu indirizzati l-prijoritajiet ġodda li għandu l-pajjiż fosthom li jintlaħqu tletanijiet tal-kwalità ta' ħajja aħjar, l-opportunitajiet aqwa għal kulħadd u Malti sbaħ li fuqhom kien imsejjaħ il-manifest elettorali tal-Partit Laburista.